Statistika ppubblikata mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat turi li matul ix-xahar ta' Novembru pajjiżna kellu l-aktar rata baxxa tal-għoli tal-ħajja fl-aħħar 4 snin. Dan jikkuntrasta ma' dak li kien qal il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil fit-tweġiba tiegħu għad-diskors tal-Baġit meta kien sostna li l-prezzijiet f'pajjiżna qegħdin jolew. Fil-fatt mit-tarif ippubblikat mill-Unjoni Ewropea jirriżulta li f'Novembru li għadda pajjiżna kellu l-aktar rata baxxa tal-għoli tal-ħajja fl-aħħar 4 snin. Ir-rata tal-għoli tal-ħajja f'Novembru kienet ta' 0.3%. Jirriżulta wkoll li mill-aħħar elezzjoni ġenerali l-hawn ir-rata tal-għoli tal-ħajja qatt ma qabżet il-1%. Al kuntrarju taħt Gvern Nazzjonalista b'mod regolari r-rata tal-għoli tal-ħajja kienet taqbes l-4%. Fost il-fatturi ewlenin li waslu biex tonqos ir-rata tal-għoli tal-ħajja f'pajjiżna hemm ir-roħs fis-setturi tat trasport u l-komunikazzjoni, b'mod partikolari ir-roħs fil-prezzijiet tal-fuel.